Brillanti Singer. Kull nhar ta' erba' mit-12 ta' frar fid-9 eskwarta filgħaxija dejjem fuq One. Il-Partit Nazzjonalista u favur l-abbuż mill-ġustizzja da ħareġ ċar waqt dibattitu fuq xandir nazzjonali bejn il-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard u d-deputat tal-fera estremista nazzjonalista Carol Aquilina ftit wara li propju tħabbru id-dettalji dwar ir-riformi fl-inkjesti. Kienu komdi b'sistema li twassal l-inġustizzi, basta dawk l-inġustizzi b'xi mod jew ieħor tweġġa' lill-avversarju tiegħek politiku jew dawk li ma jaqblux miegħek. U qed ngħidha bl-ikbar responsabilità. Dak huwa l-Partit Nazzjonalista. Waqt li ħarġet ukoll l-inkonsistenza grassa, id-deputat tal-establishment sansitra qal li din il-liġi illegali waqt li qal li sew għamel il-Partit Nazzjonalista li vvota kontra tagħha fl-ewwel stadju tal-Parlament. Din hija liġi irresponsabbli, din hija liġi perikoluża u din hija liġi li ngħid jiena hija illegali wkoll. Dlon kienet ir-risposta tal-Ministru Attard. Kompletament assurd. Għaliex id-dritt ta' ftuħ tal-inkjesta minn ċittadin privat laqas biss jeżisti fl-Istati Membri kollha tal-Unjoni Ewropea. Huma l-ftit li għandhom dan id-dritt. Fil-fatt pajjiżna waħed mill-ftit pajjiżi li għandu dan id-dritt u dan id-dritt issa ħajkompli jissaħħaħlu. Matul il-programm id-Deputat Nazzjonalista kompla jattakka lill-istituzzjonijiet b'mod partikolari lill-Kummissarju tal-Pulizija bis-soltu stil tipiku tiegħu. Għaliex il-Kummissarju tal-Pulizija huwa pupazz, kummissarju kontrollat u maħtuf mill-Prim Ministru, meta jkun hemm kummissarju serju tal-affarijiet jew nibda murant il-kummissarju. Meta kemm jibqa' Angelo Gafà, mhux m'għandix fiduċja fil-Kummissarju tal-Pulizija. Fl-istess dadija ta' negattività, Aquilina iżda nesa li inbidel il-mod kif sar jinħatar il-Kummissarju tal-Pulizija. Il-Kummissarju jażlu il-Prim Ministru. Huwa sejħa pubblikatu bifer. Il-Ministru Jonathan Attard innota id-differenza bejn żewġ partiti. Qed nippreżentaw riforma leġislattiva li tassigura li ma jkunx hemm abbużi. Li jidher li l-Partit Nazzjonalista dawn l-abbużi huwa komdu bihom. Sewwa? U aħna qed ngħidu smani. Dawk l-abbużi iridu jispiċċaw. Iridu proċess li verament iwassal għall-ġustizzja min għandu jiġi investigat, ħajjiġi investigat Glenn. Ġifieri waqt li qegħdin nitkellmu hawnhekk hawn kun hemm qed jgħid għax dik l-inkjesta ma kinitx issir. Kull inkjesta li kellha ssir se ssir. In-negattività min-naħa tal-Oppożizzjoni komplet tispikka. Ngħidlek fiċ-ċekk, inti l-Ministru tal-Gideb.